Id-Deputat Kummissarju tal-Pulizija Silvio Valletta fil-Qorti qal li ma jeskludix il-possibilità li l-persuna wara l-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia kienet persuna esposta politikament. Silvio Valletta qal dan waqt li fil-Qorti komplet tinstema' xhieda fil-kawża kostituzzjonali li l-familja tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia għamlet kontrih, il-Kummissarju tal-Pulizija u kontra l-Avukat Ġenerali. U kienet iwieġeb għal mistoqsijiet tal-Avukat Jeskludix. Valletta wieġeb fl-affermattiv meta kien mistoqsi jekk hux konxju li hu persuna espost politikament u li tliet akkużati huma l-eżekuturi u mhux il-mandanti tad-delitt. Valletta konferma wkoll l-investigazzjonijiet dwar dan il-każ għadhom għaddejjin. Fil-kawża, il-familja qed titlob lid-Deputat Kummissarju Valletta jitneħħa mill-investigazzjoni dwar il-qtil. Il-familja qed tinsisti li Valletta għandu konflitt ta' interess għaliex hu raġel tal-Ministru Daphne Caruana kif ukoll minħabba li hu membru fil-bord tal-FIAU. Għall-familja Caruana Galizia tidher l-Avukat Jeskludix. Il-każ ikompli f'April.